nirringrazzjakom tal-li ġejtu għal din il-konferenza stampa fejn fiha se nkunu din niffirmaw ftehim mal-Hospice. Kien fil-25 ta' Lulju ta' sentejn ilu, meta waqt qudiesa li saret fil-Kappella tal-Kurja, ftit passi bogħod minn hawn, fl-okkażjoni tal-festa ta' San Kalċidonju, l-Arċisqof Charles Scicluna ħabbar li se tibda l-ħidma meħtieġa biex jiġi identifikat post għal dar ġdida li toffri servizzi aġġornati ta' kura paljattiva għal persuni b'mart terminali. Spjega li l-ħsieb hu li dan is-servizz jiġi offrut b'kollaborazzjoni ma' entitajiet oħra li jaħdmu f'dan il-qasam. L-Arċisqof kien qal li din id-dar se tkun risposta konkreta għall Knisja f'Malta li se toffri għal min qiegħed jibżam il-mewt dinjità minħabba tbatija li jġib miegħu dan il-mart terminali. Monsinjur Scicluna kien qal li t-twaqif ta' dar bħal din tixet il-missjoni tal-Knisja għaddejja fuq il-passi ta' Sidna Ġesu Kristu u se tkun tifkira ħajja tas-sena tal-ħniena. Illum qegħdin hawn biex niffirmaw ftehim mal-Hospice Malta wara kważi sentejn ta' negozjati tekniċi u intensivi fejn fihom saru l-istudji neċessarji kollha biex issa l-Istitut Adelaide Cini f'Santa Venera li l-periti tagħna qed jistmaw li jiswa ma' 8 miljun euro jingħata b'komodat, jiġifieri b'xejn għal 50 sena biex il-Knisja f'Malta permezz tal-Hospice tiftaħ dar li se tkun magħrufa bħala St. Michael's Hospice għal dawk li waslu fl-aħħar ta' ħajjithom u li minħabba l-marda terminali tagħhom irid ikollhom dinjità permezz ta' kura paljattiva. Għalhekk din id-dar se toffri alternattiva pożittiva u dinjituża għal dawk li forsi jikkunsidraw l-eutanasja bħala soluzzjoni u l-Knisja kell teħtieġ tikkumbatti din il-kultura tal-mewt. Id-dar li biħsiba tiftaħ il-bibien tagħha għall-ewwel residenti fl-2021 se jsirilha refurbishment estensiv biex tkun waħda state of the art. Bħalissa kull sena f'Malta hawn madwar 2000 pazjent li jiġu diagnosed sfortunatament bil-kanċer u allura jgħaddu minn tbatija illi ma nawgurawh lil ħadd. Għalhekk din id-dar se tkun qed toffri wens u dinjità għal min qed ibati ħafna. Xtaqt fl-aħħar nett ngħid xi ħaġa wkoll żgħira dwar Adelaide Cini li hija midfuna fil-Knisja li hemm fil-qalba tal-Istitut u li kien Papa Piju 10 li kien iddikjara venerabbli fl-1910. Hi kienet mietet fl-1885 fl-età ta' 46 sena. F'ħajjitha kienet għamlet minn kollox biex tilqa' bidejha miftuħin in-nisa tat-triq u single mothers u wara l-mewt ta' missiera kienet dawret fabbrika tal-aġin f'konservatorju għal bniet u tfajliet. Fid-daħla ta' din id-dar se jkun hemm eżibizzjoni permanenti b'oġġetti ta' Adelaide Cini biex tibqa' mfakra ma' dan il-bini storiku illi issa permezz tal-Hospice se jkun qed joffri dinjità lil kategorija ta' nies differenti minn dawn u l-xorta fit-tbatija. Grazzi ħafna. Grazzi Michael. Lile, ċalmenza. Ftit aktar minn 25 sen ilu, ħabiba tiegħi dak iż-żmien qaltli li kellha breast cancer u li kien tiġa mifrux. Żagħżugħa ta' 3 tfal kollha iżgħar minn 5 snin. Il-ġlieda tagħha damet sejra sentejn b'diversi interventi mediċi li sfortunatament ma ħadmux. Ħallit warajja 3 ulieda, ir-raġel, omma, missiera, ħuta u ħafna ħbieb. Kemm nixtieq li dak li naf illum fuq il-Hospice kont nafu dakinhar. Kieku kont nagħmlilha ħafna kuraġġ u nħeġġiġha biex tagħmel kuntatt. Kieku żgur kienet issib l-għajnuna s-sapport kollu meta kienet qed tiffaċċja sfidi kbar li jġib miegħu mart serju li għalih il-kura medika ma tkunx għadha tkun għadha ma tkunx għadha vjabbli. U hawnhekk li jidħol il-bżonn ta' kura paljattiva li b'mod holistiku tindirizza bżonnijiet fiżiċi, psikosoċjali u spiritwali mhux biss tal-pazjent imma anke tal-familjari. Din it-tip ta' kura paljattiva tingħata minn tim b'diversi ħiliet li wara taħriġ intensiv u rikorrenti jagħmlu xogħol b'dedikazzjoni u b'imħabba. Ħafna drabi bi sfidi emozzjonali kbar għalihom. Is-servizz tagħna fil-komunità ilu jingħata kważi 30 sena
U tul is-snin minn dejjem kienet il-ħolma ta' dawk fit-tmexxija, l-istaff u ħafna volontiera li xi darba s-servizz ikun jista' jingħata wkoll minn post fejn il-pazjent ikun jista' joqgħod jekk ma jkunx jista' jinżamm mid-dar. U din il-ħolma tagħna u ta' qabilna u ta' ħafna illum jidher li se ssir realtà. Hawnhekk f'isem il-membri kollha tal-Kunsill tal-Hospice nixtieq nirringrazzja l-Eċċellenza tiegħu Monsignor Archdiocese li fuq inizjattiva tiegħu l-Archdiocese ta' Malta sedat il-binja ta' Cini Institute Santa Venera f'idejn it-tmexxija tal-Hospice. Wara ristrutturar adattat, dan jinbidel għal St. Michael Hospice biex ikollna f'pajjiżna kumpless li minnu tkun tista' tingħata kura sħiħa, xierqa u dinjetuża sal-aħħar mumenti tal-ħajja naturali. Aħna kollha konxi mill-fatt li qed nieħdu fuqna impenn kbir. Impenn li jġib miegħu bżonnijiet kbar finanzjarji kif ukoll ħtiġijiet akbar ta' riżorsi umani. Dawn l-isfidi huma ferm akbar għal fatt li s-servizzi tagħna huma mogħtija kollha bla ħlas. Imma għandna fiduċja soda li l-proġett inwettquh u nsostnuh. B'impenn ta' ħidma professjonali qawwija ma' diversi entitajiet konċernati, aħna se nwasslu l-messaġġ li l-poplu Malti wawċi kollu jixraqlu u għandu bżonn li jkollu St. Michael Hospice. Imbagħad, meta dan il-kumpless jitlesta, il-pazjenti li ma jkunux jistgħu jgħaddu l-ħarjim tagħhom id-dar, ikollhom l-għażla li jkunu f'post li mhuwiex sptar fejn ħafna drabi sal-lum ikollhom jaqsmu l-kamra tagħhom ma' ħadd ieħor li qed jiġi rikoverat għal mart akut. Imma jkunu f'post u ambjent adattat biex jgħixu s-sitwazzjoni reali tagħhom b'dinjità sħiħa sal-aħħar. Post fejn il-familjari jistgħu jsibu paċi u serenità anke f'dawn il-mumenti diffiċli u fejn jistgħu wkoll jirrikorru meta l-iżis tagħhom ma jkunux aktar. Il-ħabiba tiegħi u l-familjari tagħhom ma kellhomx din ix-xorti. Imma ħafna fil-futur qrib b'St. Michael Hospice se jkollhom. L-għonet jina nishtiq nirringrazzja l-Michael u lilek ukoll tal-li samtumana. Hija xaġa sabiħa ħafna li din il-proprjetà li l-Archdiocese ta' Malta qiegħda toffri lill-Hospice bdiet b'inizjattiva ta' mara lajka li kienet profeta ta' servizz soċjali li kien neċessarju fi żmienha u qed tiġi avdata lil lajċi esperti biex nirrispondu għal sitwazzjoni attwali. B'servizz għall poplu Malti u b'servizz għad-dinjità tal-bniedem. Hospice għandhom bżonn mhux biss l-appoġġ imma l-ammirazzjoni tagħna wkoll talli b'dak kollu li jagħmlu bis-servizzi li joffru fil-komunità u issa wkoll bl-offerta ta' dina il-possibilità ta' servizz u esperjenza residenzjali mhux biss fid-djar imma anke f'dan l-ambjent li nawguraw ikun ambjent sabiħ. Il-binja stess għandha ġnien imdaqqas li nawguraw ikun oasi ta' paċi u serħan kemm għal min għandu bżonn kura palliattiva ma anke għal familjari tagħhom. U jiena nixtieq nirringrazzja lil lajċi kollha involt u l-esperti fil-Hospice għaliex huma bħalma kienet Adelaide Cini qegħdin jirrispondu għall-eżiġenza fondamentali. Qegħdin jipparteċipaw mill-promozzjoni għall kultura tal-ħajja li affaċċata minn dilemmi kbar u minn sfidi kbar taf ukoll tgħix il-primat ta' Alla fuq il-ħajja tal-bniedem. Jiena jolqotni l-fatt li il-Hospice għażlet lil San Michel bħala patrun u li dan l-ambjent se jkun imsemmi għall-Arkanġlu San Michel li jismu jgħidilna minnu bħal Alla u li għalkemm it-teknoloġija avanzat xorta jibqgħu dilemmi li l-fidi u fl-istess ħin il-solidarjetà ta' bejnietna jafu jagħtu risposti fondamentali. Nifhem ukoll il-Hospice ma tħaris
lejn id-denominazzjoni ta' dak li jkun, tħares biss lejn il-persuna umana li għandha bżonn partikolari. U din hija xi ħaġa li għal-qalb ukoll il-Papa Franġisku li meta aħna inħarsu niltaqgħu ma' persuna fil-bżonn ma nitolbux l-identity cards, imma nifhmu li hemm umanità radikali li tassoċjana u tagħmilna familja waħda u li quddiem il-bżonn il-koll bnedmin, il-koll aħwa. Jiena nawgura li il-poplu Malti Wawċi jifhem il-bżonn ta' dan is-servizz, jifhem ukoll li għalkemm l-Archdiocese qed toffri proprjetà ta' 8 miljuni, hemm bżonn miljuni oħrajn lil Hospice u l-poplu Malti jridu jipprovdu biex anke s-servizz ikun kif għadtu intom tal-aqwa kwalità, irid jiġu sostnut mill-ġenerożità tal-poplu Malti u jiena nawgura u nitlob li din ma tkun qatt nieqsa. Nagħtikom proprju l-barka tiegħi u nawguralkom din l-avventura ġdida fl-esperjenza sabiħa ta' Hospice fil-gżejjer tagħna. Grazzi.